Zgur li ħadd ma kien jobsor fejn kien ser jasal iċ-Cake and George. Natalina Preka u żewġa Vincenz kellhom 8 tuliet, 4 subien u 4 tibniet. Is-seba' wilt ta' din il-koppja kien propju George, li twielet nhar 12 ta' frar 1880. Natalina kienet teacher fis-skola u Vincenz kien ispettur tas-sanità. Kienu meqjusin fost il-puliti u saħan sitra kellhom seftura d-dar bl-isem ta' Filomena. Lil din se nsemmuha ftit iktar tard. Ħadd ma kien moħħu f'George Preka meta kien għadu żgħir, kien tifel bħal l-oħrajn. Iżda meta kien għad kellu 5 snin, għadda minn xi esperjenzi li mmarkawh. Ta' 5 snin kien f'passiġġata oħra mas-seftura Filomen. Tid-darba innaħa tal-port il-kbir il-Belt. Hemmhekk George lemaħ qasba f'wiċċ il-baħar u tħajjar imur għalija. George ħaseb li seta' jimxi fuq l-ilma daqskemm kien kalm qisu żejt. U hekk għamel, imma baqa' nieżel. Is-seftura indunat mill-ewwel u bdiet werżaq għall-ajjut. Inserta kien għaddej bar klor bid-dajsa. Il-bar klor qabeż fil-baħar qabad lil George minn sidru tella u x-xatt. Dak il-bar klor kien jismu Mikiel, bħal arkanġlu li tant George kien ħobb. Darba, fi żmien meta fil-Knisja kienu qed jarmaw id-Damask, is-sagristan bagħat it-tfal fuq iċ-ċinta biex jalqu t-twiqi. George li kien ilu mħajjar jitla sajm fuq, tela maħħum biex jara kif tidher il-Knisja mill-loli. Imma, waqt li kien hemm fuq, Westin Pizani żagħżugħ b'saħħtu, biex xurih kemm jiflaħ, qabdu minn taħt drajħ u dendlu għall-isfel. George baqa' mwerwer u ma tjaħx tort għax kien jinsab fuq li ta' 50 piet. Baqa' impressjonat b'dik ix-xena sa ma miet. Iżda darb'oħra, George reġa' tela ma' żagħżugħ ieħor fuq iċ-ċinta tal-Knisja. Did-darba daż żagħżugħ ippunta fallak għal barra u qad bil-qiegħda fuq in-naħa li kienet fuq iċ-ċint. George, bis-sempliċità kollha tiegħu, ħareġ fuq il-biċċa tal-fallakka li kienet imdandla għal barra, bil-periklu li telep jew li żagħżugħ iqumu jwaqgħu għall-isfel minn dak il-għoli. George ta' tifel li kien, ġil jagħmel xi ħmerija wkoll. Darba kien saraq gandir mill-Knisja ta' San Pawl il-Belt. Ħadu d-dar, natfu u ġabu jlaq.
kien ferħan ħafna bih u lan qasadilu min rasu li jagħmel ħażin. Sakemm xi ħadd raħ u nduna li ma kienx tiegħu. Dan fetaħlu għajnieh u bagħtu jqer. George hekk għamel u l-qassis qallu biex ipoġġih lura fejn kien. George obda, imma milli jidher ma damx moġob il-ħadd ieħor għax dal-gandlier kien sabiħ wies. George kien ħobb ħafna l-ħelu. Infatti anke meta kiber, il-kafè kien iridu b'ħafna zokkor. Darba meta kien għadu abbati, daħal fis-sagristija u lemaħ il-kafè u żewġ biskutta li l-sagristan kien les tal-qassis li kien qed iqaddes. Lil George elbitu t-tentazzjoni u ħawieħed minn dawk il-biskuttelli u kilu jiġri. Is-sagristan induna u taħt ċanfira kif imiss, preka! Jekk trid xi biskuttell għajdli, imma ra ma tmiss minn tal-qassisin għax toħroġni taħmar. George baxxa rasu u warrab bil-kwiet. Fit-fulitu George kien fost dawk il-ftit ix-xurtjati li setgħu jieħdu edukazzjoni tajba. L-ewwel skola li attenda fija kienet il-primarja tal-Ħamrun fej kien marjex meta kellu madwar 8 snin. Ta' 12-il sena tal-eżami għall-liċeo, imma m'għaddix. Iżda George ma qatax qalbu, dik kienet esperjenza li għaddew minna ħafna tfal. Studja kemm felaħ u xarejn wara reġa' resaq għall-eżami u din id-darba kien wieħed minn dawk li għaddew. Dak iż-żmien it-tfal kienu jridu jaraw x'jagħmlu biex imorru għall-iskola. Kull jum kif jisbaħ, George kien jimxija mill-ħamrun għall-liċejo tal-belt. Wara nofsinhar, bil-kotba taħt tabtu, George kien jerġa' jaqbad triqtu għal darba oħra bil-mixi lejn il-ħamrun. Jekk ma jiddubbax rikba ma xi karrettun taż-żibel. George kien tajb fil-lingwi u studja l-Latin, it-Taljan, il-Franċiż u l-Ingliż. Kien ħobb ukoll il-sin Malti fi żmien meta tant Maltin kienu jkasbru il-sin art twelidhom. Fl-istudji tiegħu kien għaqli u ta' sodisfazzjoni l-għallima tiegħu. Imma ma kienx student li jibrilla u lanqas ma kellu riżultati straordinarji. Għalkemm fil-form 1 ġiet tielet fit-Taljan u billi kellu handwriting sabiħa ħadtini premju għalija. Fil-form 3 ġiet tieni fil-Latin, it-tieni fl-imġiba tajba u l-ewwel fil-handwriting. Kien ħobb l-istudju tar-reliġjon, imma fl-eżami tal-aħħar sena irnexxielu biss jilħaq il-11-il post. Fi żmien tal-liċeo kien ħobb imur f'ħanut ta' mastru daxxa Taljan il-Ħamrun biex jipprattika Taljan. U fil-ħin tal-break, preka kien jinżel ix-xatt tal-belt. Jitla fuq id-dajes barranin li kien ikun hemm u jitħallat mal-baħrin Griegi, Ingliżi, Taljan u Franċiżi bil-ħsieb li jgħallimhom xi ftit reliġjon. Iżda min-natura tiegħu, George kien mistħi u ma qed jħallih waħdu, għalkemm kien jaf ukoll jiċċajta u żomm ruħu ferriħi. Minn dejjem kellu moħħu jilħaqlu, b'mod allegru u serju fl-istess ħin, dun George kien ħobb jirrakkonta fatt li ġara meta kien għadu l-liċeo. Kien hemm student sieħbu jismu Francesco Mula. Dan kien fan frum faħħar, kien jippoża quddiem it-tfal l-oħra bħalli kieku ħdeħ kulħadd kien żibel jgħidu George. Kien jiftaħar li l-qudiem qatt jigradwa, qatt jibni villa, jiżewweġ Ġermaniża u li l-uliedu jġibilhom għallim privat id-dar. Imma l-imsejken Mula f'salt wieħed marad bil-bronkite u baqar sejjer antalla. George u sħabu marru għal-funeral tiegħu. Imma f'dak il-waqt bid bis-sima qarsa fuq xuftejhom ma setawx ma jokkummentawx. Ħadha l-Ġermaniża Mula. Ta' 14-il sena, George qara ktieb klassiku tal-qaddis Taljan Alfons Maria de Liguori li impressjonah ħafna jismu Tħejjija għall-mewt. Stħajja li qiegħed tara l xi ħadd li għadu kif miet. Ħares lejn dak il-katavru li għadu fuq is-sodda. Rasu
imawġa fuq sidru. Xaru mħabbel u mxarrab bil-għaraq tal-mewt. Lajnejn fil-ħofra, il-ħaddejn nixfin, il-wieċ lewn l-irmiet l-sinu x-xuftejn lewn il-ħadit, il-ġisem tqil u kiesaħ. Min jara dal-ġisem mejjet jisfaru jirtrijet. Kemm nies bidlu ħajjithom u ħallew id-dinja x'inqadu jaħsbu ftit fuq il-katavru ta' xi ħadd minn nieshom jew ħbiebhom. Ara fejn wasal dak is-superf, dak id-diżonest. Kien tant infaħħar għax fuq ruħu gustus, għax jaf imur ma' n-nies u jiċċajta. Issa li miet, ħadd ma jsemmih iżjed. Dun Ġorġi jgħidu stess li meta kien il-liċeo kien iħossu bl-aħila f'ħafna affarijiet. Fi kliemu kien qisu tiġiġa maxxa. Meta tfal kienu jaqtaw għall-lob, lilu kienu dejjem iħallu għall-aħħar. U meta jkun intażel kulħadd, min kien imissu jażel kienu dur fuq l-oħrajn u jgħidulhom u lil Ġorġ ħuduh b'xejn. Iżda li minkejja li ma kienx kapaċi fl-isports, kien jilab ma' sħabu. Għalkemm kien jippreferi jilab il-boċċi u mhux il-ballun. Billi ju kien għażel il-Latin, fil-liċeo huwa sab ruħu mħallat ma' numru ta' żgħażagħ li kienu fit-triq tas-saċerdozju. Ta' 16-il sena u wkoll iddeċieda li jidħol is-seminarju jistudja l-filosofija u t-teoloġija. Xi sena wara, iltaqa' ma' wieħed mill-għalliema tiegħu tal-liċeo, Duner Colemon Palaw, ħdejn il-Malta l-Furjana, li biex jagħmilu kuraġġ qallu preka. Inta tikber. U nies li jirrispettaw l-Alla jidħlu f'familjarità miegħek u inti magħhom. Inta tissib xortik permezz tagħhom u huma tisibu xortihom permezz tiegħek. U dal-kliem kellu jkun profetiku. Fl-aħħar is-sena biex isir qassis. Meta beda jindies ma' grupp ta' żgħażagħ Ħamrunisi li kienu jiltaqgħu quddiem il-Knisja ta' San Gejtanu. Ħsiebhom kien fil-ballun u għalhekk kienu jsejħu lil xulxin il-ħbieb tal-futbol. Ġorġ beda billi talabhom sigarett. Imbagħad hu li kien ġej minn familja tal-puliti, poġġa bil-qiegħda ħdejhom fuq il-ġebla u qabad ikellimhom fuq Ġesu. Għalbidu ġili għamlu xi ċajta infantili għax ma kinux imdorrin bil-pritki. Iżda wara ftit, il-kol bdew jistennuh bil-ħerqa u bil-mod bdew jaċċettaw it-tagħlim u l-pariri tiegħu. Terġa' tiġi għax tassew ħadna gost bdew jgħidulu. U min-naħa tiegħu ma kienx imur jidu fidu, ma kienx ikollu biss il-bibja fidu, imma daqqa kien joħdilhom il-ħobs, il-ġobon u l-imbit, daqqa ċ-ċikkulata u ġieli kien ixtrilhom il-bajtar tax-xewk. Tant kien jifirħu bih li ma damux ma bdew jolluh fuq l-ispallejn. Ftit qabel ma kien ordnat saċerdot, Ġorġ kien qed imut bit-tuberkulożi. U t-tabib Meli li kien jikkuraħ kien qata qalbu minnu. Iżda mhux talli ma ġara xek talli l-missieru u l-tabib għaddihom fleta u meta xjaħ kien iħobb jgħid bit-bissima fuq fommu. U l-professur Meli miet u missieri miet u jien għadni hawn ħaj biex nallem. Tliet ijiem qabel il-miliet tal-1906 kien ordinat saċerdot mill-Isqof Pietru Paċ. Għal aktar minn xahar wara l-ordinazzjoni kien joħroġ biss mid-dar biex iqaddes. Imbagħad kien jibqa' miġbur fil-kamra ta' fuq il-bejt, jitlob u jimmedita fuq x'se tkun il-missjoni tiegħu. Il-ħbieb tal-futbol ħasbu ma kinux ser jaraw iktar. Iżda kien arralhom. Darba minnhom Dun Ġorġ sema l-sagristan jallem id-dottrina l-itfal. Tifel staqsa l-sagristan, lill-Alla min ħalqu. U dak wieġbu, Alla, sar waħdu. Meta kellu jwieġeb, Alla kien minn dejjem. Dun Ġorġ
ikkonvinċa ruħu li kien hemm bżonn isir xi ħaġa sabiex li n-nies jiena tagħhom tagħlim nisrani kif xiera. Lejla aħħar ta' Jannar tal-1907, Don George sejjaħ mill-ġdid il-grupp ta' żgħażagħ tal-Alqa ta' Luċtu. U fit-tnejn ta' frar iltaqa' fil-Knisa ta' Nuzzu l-Ħamrun għal-lezzjoni tiegħu. Nhar is-7 ta' Marzu iltaqgħu għall-ewwel darba f'post ċkej kienu f'qir li kienu krew f'numru 6, numru 6 fit-triq fraddiegu l-Ħamrun. Hekk twaqqaf il-mużew jew aħjar is-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija. Iżda minn fejn ħareġ dan l-isem ta' mużew. Kien żagħżugħ stess Salvo Muscat li suġġerixxa l-isem mużew għal din l-aqda ġdida għax f'mużew jintrafgħu l-iżjed affarijiet prezzjużi. U x'hemm aktar prezzjuż mit-tagħlim tajjeb li jagħti l-paċi tal-qalb. Bi żmien dan l-isem qabad u baqa'. Don George, dilettant tal-Latin, ta' tifsir il-kelma mużew. Magister utinam sequatur Evangelium Universus Mundus. Mallem, u li kien id-dinja kollha timxi fuq l-Evangelju. Fil-bidu, mhux kulħadd fehm x'irid jagħmel Don George u kien hemm min fehmu ħażin. Għalhekk, meta l-kelma waslet f'udnej l-isqof, li grupp ta' żgħażagħ kien qed jiltaqa' regolarment biex jitkellmu fuq Alla, il-biża' ma setax jonqos. Fl-1909, il-vigarju tal-isqof Pietru Paċ ordna lil Don George jagħlaq l-oqsma tal-mużew li kien laħaq fetaħ. Don George obda u beda jaqlaq. Intom is-superjuri, jiena sudditu tagħkom. Għandu nobdikom, inneħjom kollha, għalilhom. Iżda xi kappillani insistew biex din l-ordni tal-Vigarju Ġenerali tiġi revokata u Don George reġa' fetaħ bil-kwiet. Don George kellu karizma mat-tfal żgħażagħ u dawn kienu jiġġennu għal warah. Kien jaf jiċċajta magħhom u kien jaf jedukhom. Kien tassew ħabib ta' tfal kollha. Kien veru tifel ma' tfal u tassew kien joqgħod għalih il-kliem ta' Ġesu jekk ma ssirux bħal tfal żgħar ma titħlux fis-saltna ta' smewwiet. L-umiltà tiegħu kienet xi ħaġa li propju xxebħu ma' tfal. It-tfal aktar minn oħrajn kellhom għax iħossuh bħala wieħed li jħobbhom tassew. Jekk kienu jaraw ħaddejn it-triq, huma kienu jħallu l-lop u jitilqu jiġru biex jiltaqgħu miegħu. Don George kien jaf jinżel għal-livell ta' kulħadd. Kien iħobb jaqbad man-nies u tfal mqarbin ma kienx ikeċċihom. L-itfal biex ma jajjuhomx waqt xi lezzjoni kien saħansitra jilgħab magħhom bħal meta ħareġ jiġri fit-triq u stedinhom biex jiġru warajh. Minkejja li Don George kien jagħti l-ewwel priorità lill-edukazzjoni spiritwali, madankollu huwa kellu għall-qalbu l-ġid tal-bniedem sħiħ. Kien iħobb jirrepet il-proverbi Latin mens sana in corpore sano. Don George kien kontra t-tipjib ħafna qabel ma bdew isiru konxi mill-ħsara tiegħu. Kien biss fil-ħamsinijiet li d-dinja bdiet issir konxja ta' dan. Bir-riċerki ta' Sir Richard Doll li ġab il-provi li t-tibbib iġib il-kanċer tal-pulmun u jkabbar ir-riskju tal-mart tal-qalb. Sa mill-bidu tas-soċjetà, Don George għamel regola lis-soċi u anke lit-tfal magħżulin li ma jistgħux ipejpu. Kienet waħda mill-ewwel regoli li jagħmel. L-istess fejn jidħol ix-xorb alkoħoliku u l-permess ta' ftit imbit mal-ikel. L-istudji fil-mediċin juru li l-konsum eċċessiv tal-alkoħol iżid fil-mart tal-fwiet, problemi fil-qalb u l-kanċer, iżda xorb moderat jista' jnaqqas l-inċidenza ta' mart tal-qalb.
Sam il-lewer regola, Dun George rit l-soċi u t-fall imorru passiġġati fil-beraħ. L-istudju xjentifiċi ta' żmiena uraw kemm il-mixi jinaqqas ir-risku ta' mar tal-kanċer, id-diabete, il-mar tal-qalb, l-ansjetà u d-depressjoni. Il-mixi saħansitra jsaħħaħ l-adam u jinaqqas il-kolesterol u studji iktar reċenti uraw ukoll il-mixi jinaqqas il-possibilità tad-demenzja u l-Alzheimer. Oħroġ dawra nhar ta' ħadd wara nofsinhar fil-kampanja. Tarhom sal-lum, it-tfal tal-mużew fil-widien, fil-modijiet, f'xi għalqam warba, gruppi ta' 15-20 u magħhom xi soċi jew tnejn. Saru u nixtieq li jibqgħu part of the landscape fil-kampanja tagħna. Il-ħadd filgħaxija iberkuhom l-ommijiet, il-missirijiet li l-ħadd filgħaxija jibqgħu ftit moħħhom mistrieħ għax jafu fejn huma u ma minn huma dawk uliedhom. Dun George jgħid x'inhuma r-rikreazzjonijiet li għandhom ikunu nkoraġġiti: il-qari, il-passiġġati u l-mużika. Dun George kien diġà ħasef affarijiet li fi żmien warah kellhom jiksbu importanza f'ħafna partijiet tad-dinja. Fi żmienu kien għadhom ħaġa mhux tas-soltu. Nistgħu ngħidu li anke hawn kien profetiku. Jikteb il-professur Oliver Frigiri fl-autobiografija tiegħu. Nejdu aħna t-tipjib ta' sigaretti. Kien diġa projbit fis-soċjetà tiegħu wis qabel ma bdiet il-kampanja dinija dwar il-ħsara ta' t-tipjib għas-saħħa. Hekk ukoll il-passiġġati, parti importanti u regolari tal-programm tal-ġimgħa għall-membri tal-mużew. Id-drawwa tal-mixi kienet diġa komuni fost is-soċi. Niftakar lis-Superjur Panza Vekkja u lis-Superjur Mifsud jiġu l-mużew tal-Furjana bil-mixi, wieħed minn Taslima u l-ieħor minn Santa Venera. Kien għadu ma bediex id-diskors dwar il-bżonn regolari tal-mixi għas-saħħa. Hemm eżempju oħra ta' kemm Dun George kien diġa osservatur preċiż tan-natura. Sa issa, iż-żmien ta' ħafna raġun u wara trid jagħtih aktar u l-aktar issa lit-teknoloġija ħaġa meraviljuża qiegħda tokkupa anke spazji li mhumiex tagħha. Imma llum kulħadd jitkellem fuq id-dieta u l-fitness. Dun George riet li kull jum barra fil-ħdud u l-festi, is-soċi jagħmlu s-sawma għall-kantrina, jiġifieri ma jiklu u jixorbu xejn għal 3 sigħat fil-għodu wara tluħ ix-xemx u 4 sigħat wara nofsinhar qabel ma tinżel ix-xemx. Mhux lis-soċi biss, il-mażulin, tfal minn 12-il sena l fuq, rridhom isumu sija fil-għodu u satejn wara nofsinhar. Minn barra l-iskop spiritwali ta' din is-sawma, żgur il-moderazzjoni fl-ikel u x-xorb jagħmel tajjeb għall-bniedem. Barra li tevitalu ħafna mard li jiġi minn ħafna ikel, bħal pereżempju mard tal-qalb u diabete, u mlaħxuna, tpoġġih f'ritmu u tiddisċiplinah. Tnaqqaslu l-aljenazzjonijiet u tgħinu biex ikun organizzat. Dun George kien jippritka l-moderazzjoni f'kollox. Minkejja dan, ma ridx lis-soċi jagħmlu penitenzi oħra li jistgħu jkunu taħsara l-saħħithom. Fost l-oħrajn insibuh jgħid: ħallikom il-penitenzi tal-ikel u kulu ħalli tkunu f'saħħitkom u tifilħu tal-mu. Għax jekk wieħed inaqqas mill-ikel u jimrat ikun rebaħ id-demonju billi jtellifhom klassi dutrina. Illum ħafna jitkellmu fuq edukazzjoni sesswali. Paul Calleja soċċu anzjan jgħid li Dun George kellu orjentament san ħafna lejn is-sesswalità. Kien jitkellem fuq dal-punt b'naturalezza tant umana li xi drabi xi kbar kienu waqt il-laqat jiġbdu l-attenzjoni li hawn iż-żgħar sinjur. Min kien errandu u tkellem miegħu dwar sess jew sesswalità, jgħid kemm kien bniedem b'kalm u b'moħħ f'postu f'dil materja u kien jieħu deċiżjonijiet responsabbli. Ċikku x'kembri jirrakkonta li darba qabel il-gwerra, Dun George mar is-siġġiewi u lura fit-tard wasluħ xi soċi bil-ħmara. Fl-imwarrab jaraw żewġ namrati, fi żmien meta n-namur fil-pubbliku kien meqjus bħala skandlu. Imma Dun George qal lis-soċi: toqgħodux taħsbu ħażin fihom, għax dawk forsi waslu biex jiżżewġu u qegħdin jiftehmu bejniethom. Is-soċi baqgħu mistaġbin b'dil-manjera li biha kellimhom Dun George.
id-djara tal-li mnisrani marufin bħala oqsma tal-mużew bdew jiftħu waħda wara l-oħra ma' Malta u għawdex kollha. It-tfal bdew jiġu kuljum fid-djar ta' Dun George għax hawn sabu nies dedikat li jgħinuhom jikbru, mhux biss fil-ħinijiet tat-tagħlim, iżda wkoll waqt il-logħob u f'ħinijiet oħra. Il-karizma ta' Dun George li għallem għadha ħajja u kull sena s-soċjetà tiegħu ikollha vokazzjonijiet ġodda. Bħalissa, is-soċjetà tal-mużew għandha djar tat-tagħlim u skejjel fl-Awstralja, fil-Kenja, fil-Peru, fl-Londra, fl-Albanija, fil-Polonja u f'Kuba. Imma għaliex it-tfal żgħażagħ għadhom ifittxu l-mużew? Għax l-oqsma tagħna suppost joffru ambjent fejn fih dawk li jiġu ma jiltaqgħux ma' terf sintetiku u lanqas ma' billiards full size. Ma jiltaqgħux ma' coaches li jgħalmuhom kif jaqgħu, imma ma' prefetti li jgħalmuhom kif iqumu. Le, ma jiltaqgħux ma' min id-diska tiegħu hija l-kompetizzjoni, il-punti u l-klassifika, imma jiġu f'post fejn jieħdu pjaċir meta 10 minuti fil-bitħa l-iskor jispiċċa 10-9. U fejn id-disa punta telfa idhom bil-wis anqas mill-iddum il-ħmura fuq wiċċhom li tixeb kemm ferħu bin-naqra tal-logħba li lagħbu. Għax it-tfal żgħażagħ jiġu mejjuna japprezzaw u jħobbu sempliċi u li l-ftit huwa biżejjed biex tesperjenza dak li huwa veru sabiħ, veru bis-sens. Huwa f'dan l-ambjent li l-materjaliżmu u l-konsumiżmu jinkix filhom il-maskra li tant qarraq b'tant tfal adolosċenti u żgħażagħ tal-lum. We're standing side.